Il-pulizija rnexxielha tarresta lil Aiden Bartolo żagħżugħ ta' 24 sena minn ħalaxa wara li kienet ilha tfittxu għal madwar 6 siegħat fl-inħawi tal-miżieb. Dan wara li Bartolo ħarab bil-ġiri wara li saq bil-karozza tat-tip Mazda Demio fuq karozzi tal-pulizija li kienu qed isusu warah. Il-ħamis filgħaxija l-pulizija b'diversi skwadri fosthom dik ta' kontra droga u tal-Special Intervention Unit kienet qed issus wara Bartolo b'rabta ma' rejt ta' droga. F'mument minnhom Bartolo ntebaħ bil-pulizija u prova jaħrab għom diġġirja warah bil-karozzi. Bil-pulizija tajt li dansa għal fuq il-karozzi tas-servizz. Il-pulizija qalet li sparat numru ta' tiri lejn il-karozza biex twaqqaf liż-żagħżugħ. Kien hawn li dan ħareġ mill-karozza u ħarab jiġri lejn l-inħawi tal-miżieb. F'dak il-ħin fil-bypass tal-Mellieħa deru numru ta' bala l-malart. Tard il-ħamis filgħaxija l-pulizija anke għamlet appell u pubblikat ritratt ta' Bartolo biex jinstab iż-żagħżugħ. Fuq l-inħawi tal-miżieb der anki helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta jittajjar fil-baxx biex jgħin fit-tfittxijiet. Finalment ftit wara nofs il-lejl, Aiden Bartolo nqabad mistoħbi qalb il-ħaxixoli u siġar fl-akwati tal-miżieb. F'din it-tfittxija ħadu sem pulizija minn diversi taqsimiet, fosthom l-iskwadra ta' kontra droga u l-iskwadra ta' rejati violenti fih dan id-Dipartiment ta' Rejati Maġġuri, l-Special Intervention Unit, Rapid Intervention Unit u taqsima tal-klieb. Hekk kif ġie arrestat bħala prekawzjoni, ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanzja kif kienet isofri minn xi ġrieħi. L-investigazzjoni tal-pulizija b'rabta ma' dan il-każ għadhom għaddejn filwaqt li nħatret inkjesta maġisterjali mexxija minn Dr. Leonard Caruana. Intant Bartolo mhux l-ewwel darba li xellef difreħ mal-ġustizzja, hekk kif 4 snin ilu weħel 39 xahar ħabs talli kellu fil-possess tiegħu 31 artas tal-kokaina. Sena ilu wkoll kien weħel il-ħabs ma' persuna oħra fuq diversi serqiet minn ħwienet tax-xorb u gabbani.